Il-messaġġ li għadda Prim Imħallef fil-ftuħ tas-sena FORENSI kien messaġġ importanti li rikonoxxa riforma leġislattivi li waslu għal aktar effiċjenza u inqas dewmien fil-qrati, imma wkoll wara bżonn li jkompli jikber l-investiment fis-settur tal-ġustizzja. Għal dan il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-Settur tal-Kostruzzjoni Attard b'reazzjoni għal messaġġ annwali tal-Prim Imħallef Mark Chetcuti. Iżjed jgħid li dan id-diskors irrifletta relazzjoni li hemm bejn il-Gvern, il-Parlament u l-Ġudikatura flimkien mal-proċess riformattiv li għaddej minnu s-settur tal-ġustizzja li għandu quddiem u diversi sfidi marbutin mal-backlog kif ukoll mad-dewmien fil-kawżi. Itina lok li nkomplu naħdmu fis-settur tal-ġustizzja kemm b'riformi leġislattivi li waslu għal aktar effiċjenza u inqas dewmien fil-qrati imma wkoll biex inkomplu ninvestu fis-settur tal-ġustizzja. Qal kif dan jawgura tajjeb għax hemm irrieda biex dawn ir-realtajiet jiġu indirizzati filwaqt li elenka għal messaġġ autokritiku. Messaġġ ottimista ħabba l-fatt li jirrikonoxxi l-ħidma li saret u jħares il-quddiem anke bi kritika kostruttiva u anke autokritika lil ġudikatura b'tali mod li aħna bħala gvern u mbagħad eventwalment bħala parlament nieħdu l-passi neċessarji. Il-Ministru Attard qal kif dan il-Prim Imħallef irrimarka kif naqsu l-appell dipendenti wara proċess leġislattiv u r-riforma li wettaq il-Gvern e kif żdiedu 4 membri tal-ġudikatura, speċifikament għall-inkjesti. Spjega kif l-indikazzjonijiet mill-aspett effiċjenza huma pożittivi u dan jawgura tajjeb biex jinqataw diversi inkjesti pendenti li jmorru lura snin. Elenka kif id-diskors tal-Prim Imħallef żied aċċenn ukoll għall-inizjattivi bħal l-introduzzjoni mill-ġdid tal-qorti kummerċjali u l-ispeċjalizzazzjoni fid-diversi qrati li għandna. Dan flimkien mal-konsultazzjoni brabta mal-qorti tal-familja.